L-erba' filgħodu il-Partit Nazzjonalista organizza konferenza tal-aħbarijiet dwar il-każ li dwaru x-xandar recording u li jitratta kwistjoni purament interna tal-Kumitat Lokali tal-Partit Laburista ta' Ħattart. Il-kwistjoni titratta tranzizzjoni tal-bar taċ-Ċentru Laburista ta' Ħattart mingħand barmen għal ant ieħor. Jirriżulta li kien hemm tibdil fil-katnazz fejn kien hemm il-biża' li seta' sar żgass fiċ-Ċentru Laburista. Fil-ħin tal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, Paolo Borcioloviero u Marta Sportelli intalbu jgħidu jekk dak li jagħmel id-deputat mexxej Laburista Tony Abela fuq din il-kwistjoni kienx illegali. Dak li jagħmel fl-opinjoni tagħhom, dak li jagħmel Tony Abela huwa illegali? Risposta qabel niġatini waħda. Statun risposta fuq għadi? Kompli l-mistoqsijiet sa nwieġbu fl-aħħar. Fit-tweġiba tiegħu Paolo Borcioloviero imkien ma kkonferma li Tony Abela ġixxa b'mod illegali u biex jevita milli jagħti tweġiba diretta għal din il-mistoqsija għal biss illi huwa ma kienx jitkellem dwar dan il-każ bħala avukat iżda bħala politiku. Jien ħanwieġbek bħala politiku mhux bħala avukat għax jien qiegħed hawnhekk fl-ambitu politiku mhux bħala avukat. Il-ġurnalisti komplew jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom u t-tliet kelliema nazzjonalisti jintalbu jagħtu spjegazzjoni dwar il-fatt li l-Kummissarju tal-Pulizija baqa' ma ħax passi kontra Tony Abela minkejja li r-recording ilu fil-possess tiegħu iktar minn sentejn. Dak li għamel Tony Abela kien ħażin huwa illegali. Għaliex il-Kummissarju tal-Pulizija ma ħax passi? Għaliex ġi influenza ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija bli għamel Tony Abela? Għal darb'oħra Paolo Borcioloviero ma kienx jaffjati tweġiba ċara u raġa' wieġeb biss li huwa ma kienx qed jitkellem bħala avukat iżda bħala politiku. Jiena nerġa' ngħidlek illi aħna hawnhekk qegħdin fil-kamp politiku mhux fil-kamp legali. Il-kelliema nazzjonalisti jintalbu jagħtu spjegazzjoni wkoll dwar kif il-Partit Nazzjonalista ma talabx riżenja tal-kandidat nazzjonalista Vince Farrugia minkejja dak li ħareġ fil-qorti dwaru fl-aħħar xhur. Simon Busuttil, Marta Sportelli u Paolo Borcioloviero deru skomdi għall-aħħar quddiem din il-mistoqsija tant li minflok wieġbu bdew ħarsu lejn xulxin u b'Marta Sportelli tistaqsi min kien se jwieġeb. Dwar Vince Farrugia. Li jagħmel Vince Farrugia prova jinfluwenza nies professjonali, anzi mhux jipprova, influenzhom biex daw jiġdu fals. Tant li l-akkuża li kellu min ġie akkużat fil-konfront ta' Vince Farrugia twaqqet u ġiet waħda inqas gravi. Tlabtu r-riżenja ta' Vince Farrugia li da prova jindaħal anki fil-każ. Meta l-Viċi Kap Nazzjonalista għażel jagħti tweġiba, iddefenda lil Vince Farrugia u qal li jrid iħalli dan il-każ jinqata' fil-qorti. Dak il-każ għadu għaddej. Trid tistenna li l-ġustizzja ssir fil-qorti jew trid tagħmilha intu wkoll. Hemm differenza. Trid tistenna li l-ġustizzja ssir fil-qorti. Din it-tweġiba iżda tistona ħafna quddiem il-fatt li fil-każ tad-deputat mexxej Laburista Tony Abela, il-Partit Nazzjonalista talab riżenja tiegħu minkejja li l-każ li tqajjem fl-aħħar sigħat għadu wkoll qed jistema' quddiem il-qorti.